Mill-ewwel ta' Lulju se jibda proġett pilota għall-anzjani u persuni bi blue badge li joqogħdu f'20 lokalità biex jingħataw servizz ta' ġbir tal-fliexken tax-xorb tal-plastik minn darhom stess permezz ta' vetturi mamra b'magna li tieħu l-fliexken u toħroġ il-voucher. Ħabbar dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt sessjoni ta' dialogu mtella mill-Partit Laburista bl-isem ta' Room for Ideas. Hawnhekk Dr. Abela elenka dwar kif dan huwa servizz addizzjonali li se joffri l-Gvern wara r-rispons pożittiv li kien hemm għall-iskema tal-BCRS min nies li ħadu sembih ġarhom f'azzjonijiet bħal din favur l-ambjent. U qal il-Gvern tħaddet b'mod jibes mal-operatur fejn qal il-poplu dejjem jiġi l-ewwel. L-ewwel ta' Lulju illi ġej se nkunu qed inniedu inizjattiva ġdida bil-proġett pilota li se nestenduh f'20 lokalità fej flok għal dak l-anzjani li għandhom minn 60 sena l fuq u dak il-persuni l-oħra li għandhom il-blue badge ukoll flok imorru fil-magna huma li tieħu l-fliexken u tik il-voucher lura se jkun hemm vannijiet speċjalizzati li se jkunu qed iduru l-akwati, inti tagħmel telefonata, tgħid dan is-servizz jien għandi bżonnu, itik il-ħin, il-ġurnata meta ġej u jiġi u jiġborlok il-fliexken u naturalment bl-istess mod jagħtik il-voucher. Intant il-Prim Ministru ħabbar ukoll li x-xahar id-dieħel se tiġi inawgurata l-estensjoni tas-servizz tal-feri b'waqfa f'Buġibba li se tkompli ssaħħaħ il-konnettività kif ukoll tnaqqas it-tniġġis mill-karozzi fit-toroq tagħna. Li se jkun ifisser ukoll stop ġdida tal-fast ferry bejn Malta u Għawdex. Ġifieri aħna meta ħlomna fuq il-fast ferry kien waqt il-pandemija kulħadd qalilna mhux se taħdem. Qasaw turisti, qasaw Malti li qed jaqsmu bejn il-gżejjer. Kif se tniedu proġett, aħna minna dak kien il-mument li nniedu proġett ambizzjuż lillum. Kulħadd qiegħed jifhem kemm qiegħed jaħdem. U x-xogħol tagħna issuwa li noħolqu din il-modal shift fit-trasport ta' pajjiżna billi jkollna wkoll iżjed użu tat trasport fil-baħar.